Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo għadu skomdu immens biex iwieġeb dwar is-sieħba tiegħu Amanda Muscat. Issa ftit ta' żmien ilu kienet isservi bħala segretarja personali tiegħu fih dan il-Ministeru li huwa responsabbli minnu. Dan kif fl-aħħar ġimgħat sar magħruf li bilan li jibża' għas-siġġu tiegħu Bartolo arranġa ma' sieħbu il-Ministru Clint Camilleri sabiex Amanda Muscat tinxtieħed fuq il-kodba tal-Ministeru għal Għawdex u tingħata impjiegem. Bi Clint Camilleri jevita l-kollox milli jwieġeb dwar dan l-aħħar skandlu li daħal fih il-Ministru sieħbu. Ministru, għabbażi ta' xiex tajta impjeg miegħek il-Amanda Muscat. Is-sit tal-aħbarijiet The Shift News kien irrapporta din il-mossa bħala waħda magħmula sabiex ma jiġrilux bħall-eks Ministru Justin Caruana li spiċċat kellha twarrab mill-kabinett wara li instabet ħatet ta' ksur ta' etika meta tat kuntratt ta' 15,000 euro li sieħeb tagħha fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Għaldaqstant il-mossa ta' Bartolo ġiet deskritta minn bossa bħala waħda kosmetika sabiex jagħti xturu. Il-pożizzjoni ta' Clayton Bartolo għadha tenibbli. Kif dejjem ngħid fuq kollegi, jien ma nħobbx nikkummenta, jiena Clayton Bartolo kollega tiegħi nirrispetta ħafna, naħdmu ħafna flimkien, is-setturi tagħna huma viċin ta' xulxin, nikkooperaw flimkien u ma nħoss li għandi nikkummenta fuq kollegi. Il-Ministru qed jimxi briga mod ieħor. Ma nħobbx nikkummenta fuq kollegi tiegħi. Maria Franca Lanza, Annet News.